Sal-aħħar tas-sena, iċ-Ċentru tas-Saħħa Reġjonali Fraħal Ġdid, imsemmi għat-tabib Ċensu Mowran, mistenni jilqa' l-ewwel pazjenti. Dan hekk kif ix-xogħol fuq il-binja miexi b'ritmu maġġel u bħalissa jissaqqa fit-tieni sular. Huwa ppjanat li fi żmien 3 xhur titlesta l-istruttura prinċipali ta' 7 sulari. L-Inġinier Andrew Vellazar, li qed imexxi l-proġett, spjega x-xogħlijiet maġġuri li saru fl-aħħar xhur. Mela, apparti x-xogħol ta' tħaffir li kien mistenni kien hemm bżonn intervent qawwi fuq il-ħajt li għandna warajna li huwa l-ħajt tax-xajber li kellu bżonn jiġi studat minħabba ovvjament li għandu binjata importanti nazzjonali ħdejh. Saru xogħlijiet u tlestew, inbnew diġà 3 sulari mill-binja u hekk qegħdin fil-basement level fejn ħekun hawn l-M&D installation il-maġġor parti tagħha. Fil-ġimgħat li ġejjin mistenni li nagħlqu l-aħħar ġis sulari u nofs. Bekk il-qafas tal-beni ukun lest. Minn dan iċ-ċentru li xogħol fuqu qed isir b'investiment ta' 40 miljun euro se jingħataw aktar minn 25 servizz fosthom servizzi li sa issa jiġu offruti biss f'Mater Dei. Meta żar ix-xogħlijiet, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne spjega ma' dan l-istazzjon kif dan qed isir biex il-kura u anki f'ċertu każijiet il-prevenzjoni dejjem tersa aktar viċin iċ-ċittadin. Dan iċ-ċentru mhux ħajkun biss qed joffri servizzi li aħna nsibu s-soltu fil-polyclinics, imma ħajkun qed joffri servizzi li sa issa nsibuhom biss fl-isptarijiet. Pereżempju, fiċ-ċentru ta' ġdid ħajkollna faċilità li jsiru l-operazzjonijiet li huma day cases, ħajkollna klinika tad-dentistrija, ħajkunu qed nagħtu servizz ta' saħħa mentali, ħajkunu qed nagħtu servizz ukoll tal-sexual health. Ġifieri dan il-ċentru li sal-aħħar tas-sena jibda jilqa' l-pazjenti ħajkun qed joffri 29 servizz il-klijenti ta' naħa t'isfel ta' Malta, ħafna minnhom għall-ewwel darba barra l-isptarijiet tagħna. Chris Fearne fakkar kif dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern fis-settur tas-saħħa li anki f'pandemija baqa' jaħdem biex itejjeb u jżid mas-servizzi li diġà jeżistu. Bqajna għaddejjin xorta bis-servizzi tas-saħħa l-oħrajn li ma kinux COVID. Mhux biss bqajna għaddejjin imma tinżidu s-servizzi wkoll. Mhux biss servizzi mediċi imma anke ta' infrastruttura biex bekk anke għax-xhur u snin li ġejjin inkomplu dejjem intejbu fuq is-servizzi li qed noffru, servizzi diġà eċċellenti lill-poplu Malti Wawċi.